Dawk il-passiġġieri li għandhom it-Tallinja card issa jistgħu jużawha wkoll fuq il-Valletta Ferry. Huma se jkunu qed igawdu wkoll minn prezzijiet orħos filwaqt li se jkunu jistgħu jaqbżu l-queue. Dan hekk kif m'għandhomx għalfejn jixtru biljett qabel kull vjaġġ, iżda minflok jistgħu jgħaddu it-Tallinja card minn magna apposta apport il-Ferry. Le bażikament is-sistema hija sempliċi mil-lum stess minn issa stess kull min għandu Tallinja card, jiġifieri madwar 270,000 persuna jistgħu jużaw il-card fuq il-ferries bejn Tri-Cities u l-Belt u Tas-Sliema u l-Belt. Is-sistema hija l-istess eżatt, it-tariffa minflok jaħallsu 150 għall-adulti hija 130 bil-card, jiġifieri jaqbillek tuża l-card, u għat-tfal u l-anzjani minflok 50 cents hija 45 cents. Għall-ewwel darba għandna card li qabel kienet bus card u issa llum ħatkun card li tipprovdi iktar servizzi fit-trasport f'Malta. Dan blan li dan is-servizz ikun dejjem aktar iffaċilitat għal passiġġiera, servizz li fl-aħħar sena intuża minn aktar nies. Fil-fatt, matul is-sena 2016 il-Valletta Ferry għamel aktar minn 1 miljun vjaġġ. Fil-waqt li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, il-Ferry għamel 600,000 vjaġġ. Li jfisser li jekk it-tieni nofs tas-sena isegwi l-ewwel nofs, l-ammont ta' vjaġġi matul din is-sena se jaqbeż dak tas-sena l-oħra. In-numri juru kif dan is-servizz huwa popolari ħafna u l-fatt li jista' ħanaqdu iż-żewġ mezzi ta' trasport dak ta' fuq l-art u tal-baħar ikompli faċilita sabiex aktar passiġġieri ħallu il-karozza id-dar u jivvjaġġaw lejn il-Belt Valletta permezz ta' dan it-trasport komdu u effiċjenti. Dan l-inċentiv se jkun qed jaħdem id fit ma' numru ta' inċentivi oħra li introduċa l-Gvern biex titnaqqas il-konġestjoni ta' traffiku f'pajjiżna. Blan ewlieni jkun li jonqsu dejjem aktar il-karozzi fit-toroq Maltin. Ovvjament iktar ma nies jużaw il-servizz anke tal-ferry u l-public transport permezz ta' tal-linja ikun anqas karozzi fit-toroq u hopefully dejjem tittaffa aktar il-problema l-sfida kbira li għandna tal-konġestjoni minħabba li l-popolazzjoni tal-karozzi u d-daqs tal-pajjiż huma dawk li huma.